tlaqt ħabib biex mort dejn il-ħalliq u insebbaħt il-ġenna minnu fih. Oh ħabib, tirt il-fuq u insejt it-batit, rridek hemm l-isbaħ kien. Intlaqt ħabib u l-vojt li jintħallejt fil-familja, raba u anki l-ħbib bil-firda, bil-telfa u indik il-ħdid bisħiq li ħallu dmuħ id-lamijiet. Samna l-kol flimkien tul dawn is-snin. Nibqgħu biss dawk it-tifkiriet, memorji fritratti u sikkiet, f'qalbna l-ossu kollha żminijiet. Bid-dmuħ f'għajnejja qed nikteb dan il-kliem. Samma niltaqgħu nitlob lil-nies tkun ferħan dawwa l-koran anġli fis-bewwiet ferħu slimjati u ħsibna dejjem fih. U l-memorji sbieħ li ħallejt ħabib tad-daħħu ferħ bosta ġrajiet li samna l-kol flimkien tul dawn is-snin. Jibqa' biss dak it-tifkiriet, memorji fritratti u sikkiet, f'qalbna l-ossu kollha żminijiet. Għalkemm mhux hawn bdejna dejjem tkun fl-ispirtu qawwi li magħna jkun